F'inizjattiva ta' ġest nobli għall-aħħar, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ħabbar li residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin se jkunu qegħdin jaħdmu l-amara għal 29 appartament ta' Puttino Cares f'Londra fl-Ingilterra. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru fisser dan il-proġett bħala wieħed li jżewweġ żewġ għanijiet mill-aktar sbieħ. Dik ta' ħtieġa li jiġi offrut wens lil min jkun għaddej minn mument diffiċli u riabilitazzjoni ta' persuni li naqsu lis-soċjetà iżda llum huma determinati li jagħtu xi ħaġa lura. F'kumment Moa News, il-Ministru enfasizza l-importanza li se jkollhom il-priġunieri fil-ħabs fuq l-għan nobli f'isem Puttino Cares. Fl-aħħar snin ifokajna ħafna fuq ir-reabilitazzjoni ta' persuni li jkunu żbaljaw. Però wkoll huwa importanti li jagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà li naqsuha. U nemmen li m'hemmx inizjattiva isbaħ milli ninaqdu ma' Puttino għaliex verament jagħmlu ħafna u ħafna ġid fis-soċjetà tagħna speċjalment mal-morda u mal-familji tagħhom. Illi b'dan il-proġett li ħajaħdmu l-amara fil-ħab stess fil-workshop qed jagħtuhom verament lill-aktar rappreżentanza li jista' jkollna tas-soċjetà Maltija. U għalhekk qed insejħulu bil-qalb għal Puttino għaliex verament qed isir bil-qalb u verament hawnhekk toħroġ il-qalb kbira tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi, Christopher Sigirsma, qal li l-involviment tal-Aġenzija f'dan il-proġett tirrifletti mhux biss id-dedikazzjoni għal kawżi soċjali iżda anke l-impatt li se tħalli fuq il-ħajja ta' dawk li huma fil-bżonn. Dan fil-waqt li permezz tiegħu, l-Aġenzija se toffri ċans lil persuni fil-ħabs jkomplu jirriabilitaw ruhom billan li jmorru lura fis-soċjetà preparati u anke b'sens akbar ta' responsabilità. Dwar dan ikkummentat il-President ta' Puttino Cares, Angel Kuxkieri. Malta hija verament unika. Kull fejn immissu, kull fejn immorru fl-oqsma kollha naraw li meta ninaqdu kapaċi noħorġu affarijiet kbar. Dawn ir-residenti li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin bit-talent tagħhom ħajkunu qegħdin jgħinu lil tant pazjenti u familji li jkunu qegħdin għaddejjin momenti diffiċli. Naħseb dan huwa proġett li għandna għalfejn nħossuna kburin bih u naħseb li fil-verità jekk nfittxu mid-dinja kollha naħseb li qatt ma sar bħalu. Dawn l-appartamenti joffru l-kenna l-pazjenti u l-familji tagħhom fl-aktar mument tal-bżonn. U r-residenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordin qed jingħaqdu ma' tant Maltin li taw il-kontribut tagħhom biex din il-ħolma issir realtà.